Xtaqt nitkellem ftit fuq l-Istitut Formazzjoni Pastorali, esperjenza li bdiet mis-Sinodu Dioċesan li seħħ f'Malta li mbagħad twaqqaf formalment fl-2005 biex imbagħad kompla jiżvolġa sal-lum u jagħti servizz importanti fil-Knisja f'Malta. Tgħiduli minn fejn ġiet din il-ħtieġa tal-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali u għaliex huwa mwaqqaf. Net il-ħtieġa kienet għaliex fil-parroċċi tagħna u f'diversi għaqdiet għandna tant nies laiċi, reliġjużi, saċerdoti li qed jagħtu servizz importanti fih dan il-komunità nisranija u għas-servizz tas-soċjetà. U l-mistoqsija kienet imma kif se nagħtu servizz aħjar u kif min qiegħed jagħti dan is-servizz iħossu konfidenti li qiegħed jagħti xi ħaġa sabiħa. Hekk diversi minn nies li jagħtu servizz fil-Knisja jibdew jgħidu wara dik nixtieq ninżel iktar fil-fond fiha. Ġieli l-istess mistoqsijiet li jsaqsuhom pereżempju it-tfal fil-katekiżmu jew koppji li qegħdin jagħmlu kors ta' kana. Il-mistoqsija tan-nies iġġielhom ifittxu iżjed. Oħrajn jgħidu isma' jien nixtieq nagħti kontribut aħjar, kif nista' nilħaq iktar, kif nista' il-fidi tiegħi anke niskopri iżjed biex naqsam b'mod sabiħ. U minn dan il-bżonn, il-Knisja qalet ejjew nikkoordinaw l-inizjattivi li diġà għandna ta' formazzjoni u nagħtu oħrajn li forsi għadhom mhux qed jingħataw mod daqshekk strutturati jew mod tajjeb. U fil-fatt isiru diversi anke korsijiet organizzati mill-istess Istitut ta' Formazzjoni Pastorali li għandhom għanijiet ċari ħafna. L-ewwel nett li tgħin lill-insara jinżlu iżjed fil-fond fil-fidi tagħhom. Li jistgħu jitħarġu aħjar fil-qasam li qed jagħtu servizz għalih. Biex nerġa' nagħti eżempju tal-formazzjoni pereżempju għal min jaħdem mal-koppji. Kif ikunu jafu mhux biss it-tagħlim mod li japprezzaw is-sabiħ tat-tagħlim tal-Knisja fuq il-familja, ma mbagħad ukoll kif se nwasslu dak lil min qiegħed ifittex dan is-servizz. Hemm ukoll l-enfasi fuq it-trasformazzjoni tal-persuna għaliex aħna nwasslu l-sabiħ tal-Vanġelu mhux biss permezz tat-tagħlim imma fuq kollox permezz tax-xhieda tal-persuna tagħna. Allura aħna nfittxu li fil-korsijiet mhux biss li konna tagħlim li tista' sserraħ fuq u li trasmetti s-sabiħ ta' Alla imma wkoll il-persuna stess tinbidel biex tkun xhieda sabiħa ta' Ġesu Kristu. Enfasi ieħor li nagħmlu fil-korsijiet tagħna huwa li aħna ma naħdmux biss individwalment imma bħala Knisja. U għalhekk anke l-istess kors ilaqqa l-persuni flimkien minn parroċċi differenti, minn għaqdiet differenti biex jinbnew bħala Knisja u biex jidħlu iktar fil-fond fl-esperjenza ta' Knisja. Hekk aħna ma nintroduċux lin-nies għalihom infushom jew biex jingħaqdu magħna imma biex jingħaqdu ma' Kristu fil-Knisja tiegħu. Hekk l-aħħar aspett li nenfasizzaw fil-korsijiet ta' formazzjoni mill-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali huwa s-sens ta' missjoni li jien Alla poġġieni fid-dinja biskop u biskop biex inkun dawl u melħ għal ħaddieħor. Ekk allura mhux biżżejjed li jien għaraft xi ħaġa importanti u nżilt iktar fil-fond fiha mhux biss l-aċċa għat-tagħlim għall-verità, għas-sabiħ, għal dak li hu tajjeb, mhux biss huwa aċċa għalija, imma dak inissel aċċ ukoll li idaħħalni fl-aċċ ta' Alla li jilħaq lil ħaddieħor. Ekk għalhekk permezz dawn il-korsijiet l-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali qiegħed isostni l-ħidma ta' tant insara fih dan il-Knisja sabiex jikbru huma personalment bħala dixxipli ta' Kristu, isiru jixbħu iktar lil Kristu fil-profondità spiritwali u ma' Kristu jilħqu il-persuni l-oħrajn fis-soċjetà. Hekk huwa f'dan is-sens li hija barka li ħarġet mis-Sinodu Dioċesan li qed titfisser fl-Istitut ta' Formazzjoni li qiegħda wkoll tgħin anke għaqdiet oħrajn li qed jagħtu servizz f'dan il-qasam.